Id-direttivi tal-UHM f'dan iż-żmien sensittiv qed jagħmlu ħsara irreparabbli lil-uliedna. Dan kien is-sentiment li qasmet magħna Rebecca Bonello, tifel b'diżabilità, dwar id-direttivi li qed ikunu imposti mill-UHM f'dan iż-żmien. Direttivi li qed jaraw numru kbir ta' tfal b'diżabilità ma jingħatawx it-terapija li għandhom bżonn. Rebecca stqarret li wara żmien fejn minħabba l-pandemija twaqqfet it-terapija u kienet tingħata biss permezz ta' mezzi virtwali, it-tfal kienu ħajerġgħu jibdew jieħdu r-ruħ hekk kif it-terapija kienet se terġa' tibda tingħata b'mod normali. Madankollu stqarret li l-UHM waqfet kollox bid-direttivi li introduċiet. Dan wassal biex il-ħidma u s-sagrifiċċji li jagħmlu l-ġenituri ma' dawn it-tfal flimkien mal-professjonisti infushom qed jisfuma fix-xejn. Kif konna ħanniġu nerġgħu għan-normal ħarġu daw id-direttivi, ġifieri għandna tfal li issa ilhom xhur tfal, la terapija hija essenzjali għalihom xi ħaġa ta' kuljum. U qed titfa' ħafna tfal lura. Ġifieri il-parents spiċċaw bla gwida ta' xejn u it-tfal sfortunatament dak li ħdimna tant għalih qed jispiċċa jkollu imur marrieħ. Hija stqarret li l-UHM b'dawn id-direttivi qiegħda tkisser direttament lill-ġenituri, dan tant li bosta ġenituri qed ikollhom jerfgħu piż finanzjarju kbir biex jirrikorru għas-servizzi mogħtija mill-privat sabiex ma jarawx li t-tfal tagħhom jaqgħu lura. Iktar qed ikissruna bħala ġenituri sfortunatament li ma jagħmlux reviews u ma jagħmlux ċertu affarijiet iva, però li jħallu tfal mingħajr terapija it's not on, I'm sorry. Sephora Tabone, ta' tifel fuq l-ispettru tal-awtiżmu, ukoll qasmet l-esperjenza tagħha permezz ta' messaġġ fuq Facebook. It-tifel kedda kbira qalbila kull mem għax la daħalem. Irid is-session u daħala s-session għax ovvjament is-setup jaf x'inhu jaf li ħajjidħol jagħmel is-session. It-tifel ovvjament batitna il-barra x'miskina di m'għandix tort laqqas kont id-direttiva tittimxi. Mhux biżżejjed batew daw it-tfal. Mhux biżżejjed waqfitilhom ir-rutina, mhux biżżejjed waqfitilhom l-iskola, għal xi qed inkomplu ngħadduhom minn ditbatija. X'inhi r-raġuni li qed ngħadduhom minn ditbatija l dawn it-tfal? Rebecca Bonello appellat sabiex f'dawn id-direttivi ma jintużawx it-tfal bħala għodda biex l-imsieħba soċjali jiġġieldu l-ġlieda tagħhom. Nemmen li kulħadd għandu dritt jiġġieled għad-drittijiet tiegħu, però li ndaħlu tfal fin-nofs u nilagħbu bil-ħajja tagħhom ma naħsibx li huwa sew. Issa jekk vera li UHM jinteressaħħa ukoll mit-tfal tagħna l-well-being ta' tfal tagħna ma tuħux daw iċ-ċertu passi. U tkisser il-familji kif ukoll tkisser it-tfal tagħna għax iż-żmien li qed jintilef issa qatt ma ħanġibha lura. Intant fi stqarrija il-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità uriet it-tħassib tagħha għad-direttivi tal-Union li reġgħu waqfu t-terapija għat-tfal b'diżabilità.